0-2-0-2-7 Bewsta tal-li ħat-ċempelu ta' donazzjoni. Sat kanta? Sorpriza. Mux tal-miliet. Jessa nal u waħda tal-miliet. Tal-ewwel tas-sena ħat kanta, George. Għax ma jkun baqalek xej. Għax ma jkun baqalek xej, jessa. Mis probabli fil-ġimma l-kbira tkanta tal-miliet. Ejja, tlaqna għammur, għatulina tjafa. Love you. Isma, inti ma s-suq, xo li t-jien? Imma t-lajt għat-test? Ma, għan saqsi kom s-saqsija, Mariza. Ġej. Kemm il-darba t-lajt għat-test? Darba. Darba, u għaddejt ma l-ewel? Ma għaddejt. Ma għaddejt. Għata, għalbu għallu kemm ġeċ t-tlajt. Ġo, inti kemm il-darba t-lajt għat-test? Darba, bis. U għaddejt ma l-ewel? Mariza. Il-gest s-suq. Mawna jiwa darba u għaddejt mal-lewel. Mal-lewel. Għalix kontetna, jina mattini darba. L-ewel darba għaddejt minn kollu, so u għahet minn tabelli, bat lajt għat-tabelli bis. Dak iżminek kienet. Imma kontetna ra Facebook, raġel tela test u n-nessilu jġib il-licenzja wara 59 darba. Mux Malta. Mux Malta.